Il-Gvern mhux biss raħħas it-tariffi tal-enerġija għall familji u n-negozji iżda qed iħallas ukoll dejn ninħoloq bil-bini ta' Power Station ta' Dellemara iktar minn 25 sena ilu. Spjega dan il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna f'sessjoni oħra ta' konsultazzjoni dwar il-Baġit 2016 li għalija kienu mistiedna l-imsieħba soċjali. Quddiem imsieħba b'interess fis-settur tal-enerġija, il-Ministru Cicluna fisser kif l-Enemalta qatt ma ħallset il-kapital u l-interessi ta' self li kien sar minn Bank Ġermaniż fl-1988. Eventwalment kellu jsir aktar self biex dawn jitħallsu lura, bil-konsegwenza li Gvern Nazzjonalista spiċċa għamel garanzija bankarja ta' 300 miljun euro għall-Enemalta. Din hi xi ħaġa li l-Professur Cicluna iddeskriva bħala skandaluża. Dan għax ġenerazzjonijiet futuri se jkunu qed iħallsu għal xi ħaġa li mhux se tibqa' hemm. Eventwalment dak l-impjant irid jingħalaq minħabba li l-pajjiż se jkollu proġetti li jużaw enerġija aktar nadifa. Kif mistenni l-imsieħba soċjali għajmu wkoll għadd ta' temi oħra. L-intraprenditur Reginald Fava innota l-mod ta' kif qed jikbru n-negozji f'pajjiżna filwaqt li qal li hemm bżonn ta' aktar deċiżjonijiet fil-qasam tas-saħħa. Lorraine Spiteri, chairperson tal-Konfederazzjoni Maltija tal-Organizzazzjonijiet tan-Nisa, faħret il-miżuri li ttieħdu favur in-nisa filwaqt li saħqet li issa jridu jingħelbu ostakli oħra fosthom diffikultajiet fis-settur tal-intraprenditorija. Il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandi u Ristoranti Tony Zara saħaq li l-Gvern għandu jibbilanċja l-budget issa dan fid-dawl li l-ekonomija tidher li se tkompli tikber. Żied jgħid ukoll li l-lukandira qed itejbu l-infrastruttura tagħhom u appella biex il-Gvern joħloq inċentivi li jgħinu li l-istess lukandira jimplementaw sistemi ta' enerġija effiċjenti u sostenibbli. Anke d-direttur tal-Assoċjazzjoni Maltija ta' min ħaddem Joe Farrugia fisser kif il-karatteristiċi preżenti qed juru perjodu ta' tkabbir fl-ekonomija. Madankollu appella biex il-Gvern jibqa' kawt u jara li hemm l-impjiegi meħtieġa disponibbli. Fil-laqgħa ma naqsitx referenza lejn kif il-miżuri tal-Gvern waslu għal tnaqqis fil-qatt filwaqt li l-Ministru Cicluna għamel referenza lejn it-tfassil ta' lista ta' indikaturi fejn permezz tagħhom kull Ministru japprezza aħjar il-Ministeru u x-xogħol tiegħu kemm ikunu jiswew.